Naħseb kulħadd qed jara x'hemmen fuq. Dik hija l-quċċata. Issa għajduli persuna waħda illi forsi tafu illi di waslet għal-quċċata hekk ċumbum mix-xejn. Għidu li naf min ta' wiret ħafna ġit minn missieru minn Antommu. Jew min rebaħ il-lotterija u teġ kemm għamel ġit. Mela l-ewwel net min rebaħ il-lotterija mhux bil-forsi huwa sinjal ta' suċċess anzi sabu illi hemm min jerbaħ sumon kbar ta' flus u jkun iktar imdejjaq minn qatt qabel għax fost l-oħrajn dawk il-flus ma jużhom sew. Imma dak kapitlu ieħor. It-tieni net, iwa hemm min jiret il-flus, imma again ma jkunx kapaċi jimmanġjhom allura jagħmel iktar ħsara milli ġejt. Però min-naħa l-oħra sabu li min jibda mill-qiegħ. Tajjeb, u jibda tila pass sa mesa sal-quċċata, dawk normalment ikunu waslu hemmhekk b'xi ħaġa partikolari ħafna. U di xi ħaġa mhijiex ġenetika, jew di xi ħaġa mhijiex just luck. Imma din ix-xi ħaġa tkun ix-xogħol qiebes u x-xogħol regolari illi jagħmlu. Illum nistiednek, inti biex tasal għall-goals tiegħek, x'inti tagħmel? Jekk naturalment qed tara dal-videos, normalment il-goals tiegħek fost l-oħrajn huma illi inti teċċiva ċertu fat loss. Imma llum inti x'inti tagħmel bis-serjetà u regolari għal fat loss tiegħek jew forsi għat-toning. Iktbilnaw taħt u jekk jogħġbok jekk taħseb li tallim xi ħaġa minn dal-video, għamlu share, ħalli inkomplu xertu kemm jista' jkun il-kelma tajba. Niltaqgħu.